Kanzunetta mill-isbaħ Enzo Guzman, ġveru nselmulu minn hawnhekk, ħanisimgħu fil-Pjazza tar-Raħal. Fil-Pjazza tar-Raħal tagħna ta' kull filgħaxija iltaqgħu tliet irġiel twajba imdaħla fiż-żmien. Jintefgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejla jimxu l-xulxin. Giuseppe jgħidilhom l-istorja ta' medda kien baħri darba l-vapur li kien fuqu kien se jsib il-qir. Nirringrazzja lil mulej li s-sissadni għaddej kieku tafu kemm batejt u minn xi xaddej. Karmenu jgħidilhom l-istorja ta' meta kien f'gwerra kien salva 4 tfal min taħt id-debri. Għajtulu l-beltu fuq sidru waħlulu medalja joħroġa mill-but jurilhom u jajru giddir. Nirringrazzja lil-mulej illi s-sissadni għaddej li kieku tafu kemm batej u minn xi xaddej. Pawlinu jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola intefa' fil-forn jgħin il-missieru l-mira witqiet. Xieħu relief, għafx ma jafx jiffirma u jkollu jmur għand il-kappellan ħarbix lu salli. Nirringrazzja lil-mulej illi s-sissadni għaddej li kieku tafu kemm batej u minn xi xaddej. Ftit minn law innu tajt xjuħ m'għadhom xi żjed jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir. Fettil insib lill-kappellan u saqsejtu sar minnhom u bħarsa tal-iket dar fuqi u qalli dak li Giuseppe, Paolino, Carmenu m'għadhom xiltaqgħu bħal dari fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir. Għaliex illum insabu fejn dak li ħabbew sewwa u minn hemm fuq nismagħhom it-tlieta jgħidu ħenji. Nirringrazzja lil-mulej illi issa qiegħed ħdej qed ingawdi f'rotti tbatija li batej. Xi ġmil ta' kliem, xi ġmil ta' melodija, ma tiġux tgħiduli li l-lingwa tagħna Maltija min jgħid li hija ħarxa u min jgħid li tinstema'. Ejjew ħbib tiegħi nirsistu ħalli anke jkollna kanzunetta bil-Malti għal Eurovision li ngħidha di. Hekk nixtieq.